biex Malta tipparteċipa fl-inizjattiva Frontex Plus, tritt t diskuti u t dwar il-mod kif se taħdem din l-operazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Għal dan id-deputat prim ministru Louis Grek, meta fil program Issues, kien qed jitkellem dwar iż li l-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmstrom għamlet f'pajjiżna jishtuquna li aħna nipparteċipaw, kelmit nifuqa, u għadnina fil-prinċipju aħna mannix kontra li nipparteċipaw. Pero ovjament, u jħed mish għaj jipparteċipa biex jumbat jammel problema ta' Malta pozizjoni jar, ti parteċipa, pero u jħed jara l konklużjoni ti ridun niddiskutu, ridun n-negozzjaw. Grek għalli kun għara dan kollu li Malta tkun f aħjar biex tiħu d-deċizjoni finali. Sostna li l-problema tal-migrazzjoni regolari mish wahda ta' solidarjeta bis problema fundamentali għall-Europa kolla. U meta tkun problema fundamentali għall-Europa kolla, mi jiex sempliciment li wieħed kultant jgħin l-Malta, l-Italja, l-Svezja u l-Ispanja, din hija xi ħaġa li tolqot mill-qrib lill-Unjoni, dawn il-ħaġa x'aħna, għaliex qed jiġu Malta x'bażikament hija l-fruntiera tal europa Għal dar boħra, id-Deputat Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li tinbidel il-politika dwar l-ażil pero ma jistax ikollok politika komuni għall-azil. Meta mbagħad pajjiż bħanni u bħall italja jaċċetta eh, individu li dan huwa għandu dritt għall-azil. Pero mbagħad li ma jkunx aċċetta dik id deċizjoni ta' Membru Stat Paltana mill-kumplament tal-Membri Stati qed li din ma